Joseph Muscat qal jekk jerġa' jkun elett kunsell lokali ġdid maġġoranza Laburista fil-Birgu jimpenja ruħu biex flimkien mal-Gvern ċentrali jimbarkaw fuq proġett ta' parkeġġ. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jkun les jidħol għal dan il-għan biex fil-Birgu jista' parkeġġ. Qal li kunsell lokali fil-Birgu b'maġġoranza Laburista ta' ħajja ġdida lil din il-lokalità. Semmat ta' attrazzjonijiet turistiċi fosthom il-post magħruf bħala l-Foss minn fejn inqata' kull tip ta' abbuż u llum sar post mimli attività. Min-naħa tiegħu is-sindku tal-lokalità John Boxall semma wħud mill-proġetti li saru fl-aħħar snin. Qal li bil-ħidma li saret illum min-nies tal-Birgu huma iktar kburin bil-lokalità tagħhom. Ftit ta' żmien ilu meta kont issemmi is-Saw ta' Malta, tajjeb kienet xi ħaġa li ta' dwejja ngħidlek, imma llum il-ġurnata qed isir l-oppost. Illum qegħdin ngħidu ismani aħna nafu forsi aħjar minn ħadd ieħor tara lil dawk in-nies tajjeb jiġu jsaqsuk fejn issibilhom appartamenti, dar żgħira, dar kbira għall-bieħ biex jiġu hawnhekk. U mhux Maltin biss, anki barranin. Boxall qal il-ħidma tal-Kunsell Lokali saret minkelli l-Gvern naqqas l-allokazzjoni finanzjarja tiegħu lil din il-belt. L-ikbar priorità l-maġġoranza ġdida Laburista fil-Birgu hija li tejjeb l-edukazzjoni ta' tfal u żgħażagħ tal-lokalità. Aħna biex ikollna ċittadini tajbin, nies tal-Birgu tajbin, fit-Torjożani tajbin. Din il-belt tkompli tkun tajba irid ikollna bil-fors tfal b'livell tajjeb ta' edukazzjoni. Is-sindku semma kif il-Kunsell Lokali qed jinvolvi ruħu fil-bini ta' 3 lukandi ġodda fil-Birgu. Jgħid li jekk jerġa' jkun elett, il-Kunsell Lokali preżenti jeżiġi li dawn il-lukandi jimpjegaw nies mill-lokalità stess. One News tkellem mar-residenti. Hawnhekk kien hawn shelter. Tgħid kemm naddaf u ħareġ skips minn hawnhekk xi 30 skip. Illum tista' tinżil tara l-war mużeju minn hawn isfel u tobja xi jiġu turistu jarawhom. Johnny għandu l-Birgu f'qalbu bħalma aħna għandna l-Birgu f'qalbna u jalla jerġa' jkun hemmu. Il-Birgu kollu nadif, naqqas safarina ma tara fl-art.